Raġel ta' 43 sena nżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat b'reati ta' vjolenza domestika u stupru fuq il-mara tiegħu. Fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit intqal kif dan il-każ seħħ fit-18 ta' Novembru li għadda, meta r-raġel allegatament sforza ruħu fuq il-vittma, qattala l-ħwejjeġ u benġilha. Il-prosekuzzjoni spjegat kif dan il-każ seħħ quddiem binhom ta' 8 snin u qalet kif l-akkużat għandu problemi ta' droga u għalhekk intlaħaq kunsens biex iħalli d-dar u jmur jgħix għal rasu. Ir-rapport brabta ma' dan il-każ seħħ ftit tal-jimilu meta l-om daħlitilha telefonata mill-akkużat li se jbih id-dar fejn tgħix u spiċċa ddida li se jgħallaq appurtira. L-akkużat wieġeb mhux ħati. Il-Maġistrat filwaqt li ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest ħarġet ordni ta' protezzjoni favur il-vittma. Taljan ta' 54 sena residenti San Ġiljan li jaħdem bħala xufier inżamm arrestat mhix li b'fastidju fuq l-eks sieħba tiegħu. Dan wara li l-allegat vittma għamlet rapport l-assa li minn meta ma baqgħux f'relazzjoni huwa baqa' jipprova jikkuntattja kemm permezz tat-teknoloġija permezz ta' diversi sim cards differenti u anke billi jmur wara d-dar tagħha. Fil-qorti intqal kif huwa saħansitra beda jikkuntattja lil bint l-allegata vittma li tgħix il-Polonja sabiex jagħmel kuntatt ma' ommha. L-allegata vittma qalet li hija kienet tħoss Sambezza. L-imputat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Bid-difiża għamlet talba għal ħelsien mill-arrest. Il-qorti ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest u huwa inżamm arrestat. Justin Polidano ta' 34 sena li jgħix iż-Żurriq ġie liberat minn kull akkuża wara li ammetta fil-qorti li jeddet lill-eks sieħba tiegħu. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-każ seħħ fit-12 ta' Settembru meta l-imputatu l-allegata vittma kienu ilhom 3 ġimgħat li ħassru relazzjoni ta' 3 snin, però kienu għadhom jiltaqgħu u jitkellmu. Intqal li dakinhar tal-inċident l-imputat sab xi messaġġi kontrih mal-ħabiba tal-allegata vittma u kien hemmhekk fejn beda jeddida u jibgħat lil seħbita. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Viktor Għaxa illiberatu bil-kundizzjoni li ma jwettaqx reat ieħor fi żmien 2 sentejn.